Il-Kamra tal-Avukati esprimiet tħassib serju dwar ir-regolamenti li nieda il-Gvern għall-art agrikola li tinsab barra iż-żona tal-iżvilupp. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern tal-Labor nieda numru ta' regolamenti brabta mal-art agrikola li tinsab barra miż-żona tal-iżvilupp. Fejn skont il-Ministeru ser jassigura li r-raba tintuża għall-bidja u mhux għal skopijiet rikreattivi. Il-Kamra tal-Avukati fi stqarrija spjegat li hemm numru ta' punti li huma ta' tħassib kbir għalihom. Fosthom il-fatt li dawn ir-regolamenti ġew introdotti permezz ta' legal notice mingħajr ebda skrutinju jew diskussjoni fil-Parlament Malti. L-akbar tħassib tan-nies huwa fuq il-fatt li issa anke proprjetà tiegħek tista' tittieħed. Minkejja li Roberta Bena stqar li wettaq din il-mossa sabiex l-anzjani ikunu jistgħu jkomplu jixwu il-laħam fuq il-barbecue. Fl-istqarrija l-Kamra tal-Avukati żvelat kif bir-regoli l-ġodda ingħatat ħafna diskrezzjoni lill-Aġenzija Governattiva. Hekk kif ma hemm l-ebda proċeduri trasparenti u ċari għall-allokazzjoni ta' art agrikola rreġistrata taħt din l-istess aġenzija. L-avukati spjegaw ukoll li dawn ir-regolamenti jipperikolaw id-drittijiet fundamentali tal-bniedem u għalhekk kellha ssir diskussjoni pubblika qabel ma nħarġet il-legal notice. Intant huma esprimew it-tħassib tagħhom jekk il-Gvern ikkunsidra xartijiet li s-sidin mhux qed jaqblu fuqhom u disgwidi ieħor fost l-oħrajn. Huwa proprju għal dawn ir-raġunijiet varji li l-Kamra tal-Avukati appellat sabiex il-Gvern jirtira din il-legal notice jew inkella jtawwal il-proċess sabiex din tiġi implementata ħalli ssir konsultazzjoni pubblika kif suppost.